Knockabout qiegħed jiġi mixjub lilkom grazzi għal This is the new Toyota Rona. At Continental Cars. For the love of food, Golden Drop. United Colors of Benetton. Firm B Pulicino, suppliers of building material, DIY and home improvement. Sweat where it matters. Stay fresh where it counts. Persby Guard. Reach Point. Life flows on. Da Vinci, prodott bnin u ġenwin. Fil-Malta u fil-Isqallija. Illum ħanoħodkom miegħi f'waħda mill-isbaħ żoni kostali li għandha Sqallija. Illum ħammorru ġardini Naxos li toffri mhux biss baħar sabiħ u storja, però hija ċentru ta' kreattività u arti. Illum flimkien sejrin nesploraw l-arti sabiħa taċ-ċeramika, fejn kull biċċa xogħol tirrifletti l-imħabba f'din il-gżira. Illum ħaniltaqgħu mal-artiġġana li bidejhom jikkreaw il-meravilji biċ-ċeramika. Knockabout Sicilia jibda issa. Min Pozzallo bdejt il-vjaġġ tiegħi lejn id-destinazzjoni tal-lum u f'inqas minn satejn ser nasal ġardini Naxos. Tul it-triq inħallu warajja l-veduti kostali ta' Sqallija u nsuq lejn iċ-ċentru tal-gżira. Naddi mill-pajsaġġi ċentrali, żona ta' oljiet u widien. Ix-xemx tiddi fuq il-ħitan tal-ġebel rustiċi u kultant tara rħula mibnija fuq oljiet imbeda. Kull dawra tiżvela veduta ġdida. Xenarju sabiħ, urzizet pittoreski, dejjem akkumpanjati mir-reħ ġentili tal-Mediterran li jgwidani lejn il-qalba ta' sbuħija naturali u kulturali ta' Sqallija. Mibnija tul il-kosta tal-Jonju, ġardini Naxos hija belt pittoreska li taqqad bla xkil isbuħija naturali mar-rikkezza kulturali. Magħrufa bħala sit tal-ewwel insedjament Grik ta' Sqallija fis-sena 734 qabel Kristu, ġardini Naxos jiftaħar bi-storja li sawret l-identità tal-gżira. Dak li darba kien raħal żgħir tas-sajjieda, ġardini Naxos illum kiber f'destinazzjoni vibranti, famuża għal bajjiet sbieħ, il-promenad vivaċi u l-atmosfera akkoljenti. Iżda li lin mis-seħer kostali tagħha, il-belt għandha teżor ta' kreattività. Iċ-ċeramika ta' Sqallija hija riflessjoni vibranti tal-art tal-gżira. U hawn f'ġardini Naxos it-tradizzjoni tkompli tiffjorixxi. Dawn il-biċċiet tal-arti maħduma bl-idej mhumiex biss dekorattivi, huma stejjer ħajjin ta' wirt ispirat mill-art, il-baħar u s-sema. Minn modelli komplessi li jfakru l-influenzi Griegi u Arab għal kuluri kuraġġużi li jfakru il-pajsaġġ tal-gżira. Kull kreazzjoni hija ċelebrazzjoni tal-identità Siċiljana. L-artiġana ta' ġardini Naxos huma kaptani tas-sena tagħhom grazzi għat-teknika li jirnexxilhom jirtu mingħand il-ġenerazzjonijiet ta' qabilhom. Illum jien sejjer niltaqa' mal-familja Taljo u nesplora iktar it-talenti u l-kapaċitajiet tagħhom. Hekk kif idejhom jiffurmaw it-tafal huma jaqdu l-passat mal-preżentu u jbidlu tafal sempliċi f'arti li ma tmut qatt. Kemm jekk hija maduma, miżbuha sabiħ, vażun imżejjen jew platt ikkulurit, din iċ-ċeramika hija aktar minn oġġetti. Hija simbolu tal-qalb ta' Sqallija. Hawn f'ġardini Naxos l-ispirtu tal-kreattività jiddi bħax-xemx tal-Mediterran. Wasal il-ħin biex niltaqa' ma' Laura u Stefania. Ħanesplora x-xogħlijiet artistiċi tagħhom però wis iktar ħammitt idejja inxammar il-kmiem u nara naqra din it-teknika ta' kif tinħadem iċ-ċeramika Siċiljana x'tinvolvi għax ħanaħdem jien ukoll. Biex żgur nesperjenza l-essenza artistika, illum ser niltaqa' ma' Laura u Stefania. Fis-snin design, Laura Taljo kellha viżjoni li eventwalment ħadet il-ħajja. L-ewwel xogħlijiet artistiċi ta' Laura kienu pitturi.
passjoni għal ħolqien ta' sbuħija lil mill-kanvas Laura evolvit biex tfassal biċċiet fiċ-ċeramika uniċi u trasformat il-vjaġġ artistiku tagħha minn żeba ta' żejt fuq it-tila għall-arti eterna taċ-ċeramika. F'workshop żgħir b'riżorsi limitati iżda determinazzjoni bla limitu, Laura għalmet lilha nfisha is-sena taċ-ċeramika. Ix-xogħlijiet bikrin tagħha kienu jinkludu kompożizzjonijiet ta' lumi u vażuni ta' terrakotta, iżda malajr sabet l-ispeċjalizzazzjoni tagħha, dekorazzjonijiet tal-ġebel tal-lava unika mill-Muntanja Etna. Hawnhekk il-familja Talju u Alberici jagħtu ġieħ lill-baħar li jrawwem familji ta' sajjieda. Jagħtu ġieħ ukoll il-frott taċ-ċitru li jagħmel din il-gżira tant popolari lil mill-baħar. Fix-xogħlijiet tal-familja Talju tidher devozzjoni partikolari lil Palatini u l-poeti tal-antika. Karattru definittiv fix-xogħol tagħhom huwa dejjem Federiku II, sultan ta' Sqallija li rawwem l-imħabba lejn l-arti, il-kultura u l-poeżija fiċ-ċiviltajiet antiki Siċiljani. Illum żewġ ġenerazzjonijiet jikkollaboraw għad-disinn u l-ħolqien ta' oġġetti artistiċi uniċi. It-tifla l-kbira, Stefania Alberici, b'entużjażmu wirtet l-arti. Din tieħu ħsieb diversi aspetti artistiċi fosthom kollezzjonijiet uniċi. Stefania, come famiglia, da quanti anni vi dedicate a quest'arte? Allora, la mamma ha iniziato molto presto. Nistaqsi lil Stefania kemm ilhom snin bħala familja jippratikaw din l-arti. Stefania tispjega li omma meta kienet iżgħar kienet pittriċi, prinċiparjament biż-żejt fuq it-tila. Stefania għandha memorji ċari ħafna ta' kif hi u oħta meta kienu tfal kibru imdawrin bil-kuluri u fir-riħa taż-żeba taż-żejt. Stefania tiftakar ukoll l-ewwel esperimenti ta' omma bit-tafal. Tiftakar ukoll il-ġurnata li missiera kien xtara l-ewwel forn fejn omma kienet taħmel l-ewwel xogħlijiet bit-tafal. Nistaqsi lil Stefania x'inhi l-ispirazzjoni għax-xogħlijiet artistiċi tagħhom. Come descrivi l-ispirazzjoni per le vostre creazioni? Cosa vi ispira? Stefania tisħaq li hi u omma għandhom ispirazzjonijiet artistiċi differenti. Omma tiġi ispirata prinċiparjament mill-baħar u mill-lumi. Fil-waqt li hi tħobb tammira n-natura u allura fjuri dwili u safar jispirawha għal ħafna xogħlijiet. Issemmi li wkoll li r-riċerka fl-istorja ma tonqosx, l-istorja li sawret il-gżira ta' Sqallija. Din ukoll tkun ispirazzjoni għal ħafna xogħlijiet artistiċi. Tispjegali li hi ta' sikwiet tieħu gost taħdem xogħlijiet b'żewġ kuluri, prinċiparjament l-abjad u l-blu. Jiena qiegħed inxammar il-kmiem għax ħanintefa' naħdem minn hawn ftit ieħor ħammorru għal waqfa żgħira ta' reklami, kif niġu lura ħanaraw naqra dawn is-swaba x'kapaċi jikkreaw. Knockabout jirringrazzja lil Jiena poġġejt bil-qeda hawnhekk ħdej Stefania ħalli nitgħallem ovvjament it-teknika kollha kif suppost. Wow. Stefania qed tagħmel da xogħol u tidher qiesha mi tagħmel xejn speċjali u qed tagħmlu bla ebda diffikultà, eċċetera. Jiena ħanipprova nżomm il-pariri kollha li tatni Stefania, li nżomm subajja flimkien, nżomm subajja mxarbin u ħanagħmel mill-aħjar li nista'. La darba l-estejt il-kuluri ikun jonqos il-kristallina biex ovvjament il-biċċa xogħol li tkun għamilt tiġi tleq u tiġi sabiħa.
Knockabout qiegħed jiġi miġjub lilkom grazzi għal This is the new Saito Rona. At Continental Cars. If it's bacon, it's Fior di Vita. United Colors of Benetton. Firm B Pulicino, suppliers of building material, DIY and home improvement. Sweat where it matters. Stay fresh where it counts. Perspeguard. Point. Life flows on. Da Vinci prodott bnin u ġenwin. Knockabout qiegħed jiġi miġjub lilkom grazzi għal This is the new Saito Rona. At Continental Cars. United Colors of Benetton. Firm B Pulicino, suppliers of building material, DIY and home improvement. Sweat where it matters. Stay fresh where it counts. Perspeguard. Point. Life flows on. Da Vinci prodott bnin u ġenwin. Illum flimkien sejrin nesploraw l-arti sabiħa taċ-ċeramika, fejn kull biċċa xogħol tirrifletti l-imħabba f'din il-gżira. Illum ħaniltaqgħu mal-artiġġana li bidejhom jikkreaw il-meravilji biċ-ċeramika. Jien illum qiegħed hawn ma' Laura u Stefania li se jgħallmuni t-teknika tradizzjonali taċ-ċeramika Siċiljana. Mill-iffurmar tat-tafal għat-trasformazzjoni b'diżinji, jien lest għal dan il-proċess kreattiv. Jiena poġġejt bil-qeda hawnhekk ħdej Stefania ħalli nitgħallem ovvjament it-teknika kollha kif suppost. Stefania, regole d'oro per avere il lavoro perfetto. Allora, intanto è lanciarla forte, molto forte. Bidejt bil-istaqsejt li Stefania x'inhuma r-regoli l-iktar importanti biex ikolli l-aħjar xogħol. Qaltli li importanti li nibda billi wadda bit-tafal kemm jista' jkun b'saħħtu f'nofs ir-rota. Sempre. Inxarrab idejja bl-ilma u bidejn sodi niċċentra t-tafal u nkun żgur li ma jiċċaqlax. Ma l-mani fisse. Spjegat li wkoll kemm huwa importanti li l-idejn ikunu notfa mingħajr biċċitta tafal żejda biex bekk jiena uniforma t-tafal inkun nista' nħoss aħjar. Hekk kif il-ballun tat-tafal jibda jieħu l-forma fuq ir-rota, importanti li nikkontrolla l-veloċità. Inżomm veloċità baxxa għal kontroll assolut. Stefania qed tagħmel da xogħol u tidher qiesha mi tagħmel xejn speċjali u qed tagħmlu bla ebda diffikultà, eccetera. Stefania, tu fai sembrare il lavoro che è così semplice, facile, lo fai. Io non penso che è così facile come lo stai facendo sembrare. Stefania qalt li hawn u għal-mument fejn dak li għandi f'moħħi jista' jsir realtà. La darba x-xogħol ikun sar bit-tafal jitħalla madwar 20 ġurnata sabiex jinxef imbagħad jiddaħħal fil-forn. Jiena għamilt li kurzita partikolari waqt li bdejt nara x-xogħol qiegħed isiru issa huwa lest li huma s-sinjali l-linji mad-dawra kollha u lil Stefania saqsejt qed daw il-linji ħajqbgħu jidhru la darba jitlesta mill-forn ix-xogħol għax joġbuni, jagħtu sens ta' awtentiċità. Qalt li iwa qalt li dawk il-linji xi ftit jew jibqgħu jidhru u huwa mod ta' kif taraf jekk vażun jew inkella xogħol taċ-ċeramika jkunx sar bl-idejn jew inkella jkunx sar ġo fabbrika. Għax is-swaba anke jekk il-vażun ikun kbir ħafna xorta waħda l-linji jibqgħu jidhru. Jiena ħanipprova inżomm il-pariri kollha li tatni Stefania, li nżomm subajja fl-imkien, nżomm subajja mxarbin u ħanagħmel mill-aħjar li nista'. Bħalissa il-missjoni tiegħi hija li jirnexxieli niċċentra
it-tafal nibbilanċaħ tajjeb, nġibu fiċ-ċentru ma jaqbax jiċċaqlaq min-naħa l-oħra. Milli jidher mhijiex biċċa xogħol li ssir ta' malajr, allura ħanibatkom għar-riklami u kif tiġu lura mhux ħassibuni l-estate il-vażun, imma nispera li nkun ġibtu fiċ-ċentru. Knockabout jirringrazzja lil Issa l-iktar parti komplikata għax irid impoġġi żewġ tiswaba u jirnexxili niftaħ bil-mod suppost. Xogħol l-artist huwa li jiddistingwi x-xogħol tiegħu mix-xogħol ta' ħadd ieħor. Allura din l-imperfezzjoni fix-xogħol artistika tiegħi hija dak li jiddistingwini mill-artisti l-oħra. Issa minn hawnhekk il-proċess li jmiss huwa li mmorru għat-tieni parti tal-lezzjoni ħanitalmu naqra kif tiddekora u kif tuża l-kuluri fuq il-fuħħar. La darba t-tafal jinħareġ mill-forn jinbidel il-kulur, jieħu l-kulur ħamrani u jinnaddu għal pass li jmiss dak li bit-Taljan jgħidulu żmalto u bl-Ingliż jissejjaħ glaze. Il-glaze, dan il-likwidu li ser jagħti lega fuq it-tafal sabiex it-tafal jidher ileq. Jien nħoss li dal-proċess naqra iktar naturali għalija, ġini iktar faċli milli l-biċċa xogħol ta' qabel. Qual era la tua? Te lo ricordi? Non mi ricordo. La più imperfetta. È faċli skoprire qual è la mia, faċli tenduna li m'għamilt jiena l-iktar waħda mħarbta. Imma ma morx daqshekk ħażin qaltli. L-ewwel pass huwa li nnatfu il-glaze iżejjed minn wara. Il-pass li jmiss li naqbdu l-kuluri u nħalli l-artista ġo fija jagħti dik il-laqxa personali lill-kreazzjoni tiegħi. L-ewwel ma jintuża huwa dak li jissejjaħ minju, pratikament jissejħu wkoll il-lapes tal-artist. Għax dan il-kulur oranġo li qiegħed jintuża bħalissa la darba x-xogħol ta' ċeramika jiddaħħal fil-forn sabiex ikun fil-forn għat-tieni darba ma jaqpax jidher u jisparixxi kompletament u jibqgħu jidhru biss il-kuluri li ħanużaw mbagħad għat-tieni parti ta' din il-lezzjoni. La darba l-forma tiġi perfezzjonata, wasal il-ħin għad-dekorazzjoni. Iċ-ċeramika ta' Sqallija hija magħrufa għal kuluri vibranti u diżinji tagħha. Ħafna drabi spirati mis-buħija naturali tal-gżira, mill-lumi u fjuri għal modelli ġeometriċi kuraġġużi. Kull diżinn jirrakkonta storja. U bħal kull artist ieħor niffirma x-xogħol tiegħi meta niġi u nkun l-estate kollox. La darba l-estate il-kuluri ikun jonqos dik li jgħidula il-żmalto, qual è Smalto e poi i colori. Il-kolori e poi prima di metterlo ancora in forno cristallina. La kristallina. Ikun jonqos il-kristallina biex ovvjament il-biċċa xogħol li tkun għamilt tiġi tleq u tiġi sabiħa.
Grazzi lil Stefania u lil Laura, grazzi għalihom irnexxieli nifhem iktar din l-arti sabiħa Siċiljana. Żgur li wara din l-esperjenza tal-lum ħanibda nħares lejn iċ-ċeramika biktar apprezzament għax qed nifhem iktar kemm tinvolvi xogħol, però wis iktar inħares lejn iċ-ċeramika u niftakar f'din l-esperjenza sabiħa li kalli. Jekk tkunu Ġardini Naxos, nissuġġerilkom b'qalbi kollha sabiex tagħmlu bħali u tesperjenzaw din il-kultura, din l-arti hekk sabiħa Siċiljana. Knockabout qiegħed jiġi mixjub lilkom grazzi għal This is the new site to Rona. At Continental Cars. Koliosh Authentic Greek Yogurt. United Colors of Benetton. Firm B Pulicino, suppliers of building material, DIY and home improvement. Sweat where it matters. Stay fresh where it counts. Perspeguard. Point. Life flows on. Da Vinci prodott bnin u ġenwin.